Wasalna f'Settembru u l-problema għada qed tippersisti ġmiela. Il-poplu Malti u għawċi għadu għedħabbat wiċċu mal-isfida laqtuħ tad-dawl problema li qed tibqa' tippersisti minn jum għal ieħor sfida li qed tissarraf f'inkonvenjenza kbira ċ-ċittadini u għan-negozji. Fl-aħħar jiem kien imqtuħ fil-provvista tal-elettriku fost oħrajn f'Birkirkara, Liklin, Tal-Pjetà, Lisla, Naxxar u Swieqi. Jumejn qabel il-festa ta' Marja Bambina, Lisla spiċċat fid-dlam ċappa f'nofs iċ-ċelebrazzjonijiet tradizzjonali tal-jiem ta' qabel il-festa. Il-numru tal-ritrattu filmati jiġdu id-dalma totali il-waqt qudiem it-suntir bin-nies idawlu iż-żona kif jistgħu permezz tal-mobiles. Orajn saħħu kif diversi kellhom jalqu l-ħwienet u l-istabbilimenti tagħhom fil-lokalità ta' Swieqi minħabba l-fatt li wkoll mariddaw l-oħrajn f'numru ta' lokalitajiet saħħu li r-residenzi tagħhom spiċċaw qishom siġar tal-miliet itebtbu kull kwarta. Dan b'riskju serju li jkollhom ħsarat estensivi f'numru ta' appliances. Diversi oħrajn spjegaw illi minkejja li kellhom generator quddiem il-bib ta' darhom xorta waħda spiċċaw fid-dlam sħana u tidlik u nsistow illi fl-2024 weda wara l-oħra biex jiraq li pretendu li ma jkollhomx l-ansjetà illi d-dawl se jitlaq minn ħin għal ieħor. Intant, il-Ministru Miriam Dalli flimkien mal-Prim Ministru Roberta Bela ilhom aktar minn sena u fuqhom iħabblu moħħhom kif se jsolvu din l-isfida laqtuħ tad-dawl li sissa bl-aktar mod ċar għadhom ma qabdux il-kaptu tagħha.